Ir-riżoluzzjoni li rresqet u ġiet adottata fil-Kunsil tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda nhar l-erba' li għadda b'enfasi biex jiġu protetti l-innoċenti, partikolarment it-tfal involuti fil-Lvant Nofsani, turi ir-rispett internazzjonali li qed igawdi pajjiżna. Għadda din ir-rimarka il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej Ian Borg waqt li tnejn filgħodu għamel stqarrija ministerjali fil-Parlament. Dan l-approċċ meqjus ġie ferm apprezzat minn kulħadd u wassal għall-ewwel risoluzzjoni tal-Kunsill fuq dan is-suġġett mill-2016. Dawn il-ġranet ikkonfermaw li Malta tgawdi mill-fiduċja sħiħa u r-rispett tal-komunità internazzjonali. Il-Ministru Borg tenna li din ir-riżoluzzjoni ta' pajjiżna għaddiet wara li kien hemm 4 oħrajn imresqin minn pajjiżi ferm akbar li fallow. Din ir-riżoluzzjoni hija pass importanti fid-direzzjoni tajba. Fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin, Malta ser tkompli tinvolvi ruħha b'mod attiv fis-sitwazzjoni tal-Lvant Nofsani bilan li tissalvagwardja l-ħajja taċ-ċivili kollha. Ser nibqgħu sodi fl-impenn tagħna għall protezzjoni tal-popolazzjoni ċivili u l-qagħda mwera ta' tfal fil-konflitt armat matul il-kumplament tal-mandat tagħna fil-Kunsill u lil hinn. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin fakkar li waħda mill-prioritajiet ta' pajjiżna f'dan l-organu importanti fil-Ġnus Magħquda u dan li t-tfal jgħixu fil-paċi.